Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Borch ingħaqad mal-Awtorità Maltija Turiżmu l-MTA biex jippromuovu l-Gżejjer Maltin waqt ITB Berlin, l-akbar fiera tal-ivvjaġġar li tiġi organizzata fid-dinja. Il-Padiljun ta' Malta fl-ITB Berlin li tella mill-Fera tal-Promozzjoni Internazzjonali tal-Awtorità Visit Malta ospita aktar minn 30 operatur tal-industrija tat-turiżmu, fosthom lukandi, aġenti tas-servizzi turisti f'Malta u oħrajn. Din is-sena għawdex kien fuq net tal-aġenda bħala destinazzjoni turistika distinta. Id-Deputat Prim Ministru Ian Borch sostna li se jkomplu jiffukaw fuq turiżmu ta' kwalità ogħla bil-pożizzjoni ta' Malta tibqa' destinazzjoni li għandha x'toffri lit-turisti is-sena kollha. Huwa saħaq ukoll fuq l-ħtieġa li daw kollha involuti fl-industrija jimmiraw għal turiżmu responsabbli. L-ikbar fiera ta' turiżmu Visit Malta, l-awtorità tagħna illi ħadmet ma' numru ta' stakeholders anke toffrilhom l-ispazju sabiex il-koll flimkien, gvern, awtorità, imma fuq kollox l-stakeholders privati niġbdu iżjed turiżmu u turiżmu ta' kwalità lej pajjiżna. Fl-istess fiera l-MTA u l-akbar linja tal-ajru Emirates iffirmaw ftehim ta' kooperazzjoni favur aktar inizjattivi li jippromuovu turiżmu ta' kwalità fostna. Sadan it-tant il-membru parlamentari Ewropew Daniel Attart indirizza l-istess ITB Berlin dwar il-futur ta' turiżmu Ewropew b'attenzjoni partikolari fuq is-sostenibilità, l-innovazzjoni u l-isfidi infrastrutturali li qed tiffaċċja l-industrija u sostna l-ħtieġa ta' viżjoni strateġika aktar koerenti biex is-settur jibqa' kompetittiv u sostenibbli. Din is-sena bl-appoġġ ta' Heritage Malta sem tal-MTA fil-fira ITB kien jinkludi wkoll promozzjoni tal-Malta Biennale li se jerġa' jsir f'Malta fl-2026 wara s-suċċess tal-ewwel edizzjoni is-sena l-oħra.